Il-lejla tajba għallum ħanatu bidu għall-ewwel edizzjoni tal-programm Il-Bassir. Dal-programm xikun? Dal-programm qasir ħajkun intervent min-naħa tiegħi jew inkella intervent mill-kollega tiegħi Roberto De Brincat fejn aħna ħankunu qed nitkellmu fuq x'naħsbu jista' jkun l-eżitu tal-logħob tal-Premier li ħajkun ħajġri ġewwa Malta u wkoll għall-ewwel darba ħajkollna lil Roberto wkoll ħajtkellem fil-video li ħajkollna wkoll għall-ewwel darba din l-okkażjoni x'jaħseb li ħajkun ir-riżultati tal-Premier League. Id-bassir allura hija xi ħaġa ġdida u innovattiva għalikom kollha s-segwaċi tagħna. Gerbeb is-sajf, il-calcio mercato sar, x'ħajkunu l-andament? Mela. Ħanitkellmu ftit jien min-naħa tiegħi mela dil-ġimgħa ħanitkellem fuq il-Premier League Malti li ħajbda eżatt fis-16 ta' Awwissu u jibda bil-partitissima Valletta Birkirkara. Valletta Birkirkara li kienu jiddominaw il-kampjonat Malti fis-snin 2000, jiġifieri hija logħba għalkemm nafu li jkun daqsxejn diffiċli meta tim jerġa' jirritorna fil-Premier sakemm isib saqaħ. It-tim irid jerġa' soda xem fl-opinjoni tiegħi oċean bejn il-livell ta' Premier League Malti u l-ewwel diviżjoni. Biss nemmen li din il-partita ħatkun imqanna. Bekk għalkemm nemmen li Birkirkara jafu joħorġu rebbieħa, irridu nistennew naraw ġifieri il-logħba bil-question mark il-partet is-sema. Għax xiexdi dawn xorta jibqaw ġiġtimiet li huma importanti għal-kampjonat Malti. Il-logħba ta' wara, Zabbar u Sliema. Zabbar li fl-opinjoni tiegħi kellhom kampanja kwisti tajba ħafna u nemmen li bejnietom u bejn Sliema hemm ukoll ċans kbir li narawhom it-tnejn li jispiċċaw mal-ewwel sitta kif qedtilkom. Ħaż-Zabbar għamlu kampanja kwista tajba, iżda wkoll Sliema mat-tajjeb li kien hemm komplew żiedu, speċjalment bl-innes ta' Rocco Pirxra mingħand Ħamrun li m'għandu bżonn ebda introduzzjoni. Kellu ieħed jgħidli x'taħseb minn din il-logħba ngħid jiena li Bejdro qarreb bħal Sliema. It-tielet logħba ma rsax lok kontra Mosta. It-tnejn kellhom irtokki wkoll fil-iskwadri tagħhom, biss nemmen li mar sax lok u Mosta hija logħba ostika, hija logħba li nemmen li finalment ikunu il-Mosta li joħorġu rebbieħa. Tarxin Ħamrun, ir-ritorn tal-ġirien ir-Rainbows fil-Kastija jaxxina mera ħaġdit u insomma l-ħibs. Ġifieri nemmen li għalkemm mhux se tkun passiġġata għal Ħamrun nemmen li Ħamrun jerku hands-on dan il-konfront. Konfront interessanti ieħor se jkun dak bejn il-Florjana u n-Naxxar li nemmen jien ukoll li għalkemm mhux se tkun passiġġata ma nemmen li bil-materjal li hemm il-Florjana għandha biex terbaħ kontra n-Naxxar. Ta' min jinnota wkoll in-Naxxar kif żvolġew l-andament tal-kampjonat tas-sena l-oħra kienu għamlu comeback qawwi, speċjalment wara d-disfatta mal-Ħamrun ġewwa Għawdex fejn għal-Ħamrun qabdet ir-rotta għal-rebħ tal-kampjonat u għal-Naxxar Lions qabdet ir-rotta għal-salvezza. Imma xorta nemmen li il-Florjana għandhom għalfej jerbħu dan il-konfront. Mela, it-tim ta' qalbi, Hibernians. Hibernians għamlu koll daqsxejn kampanja kwisti mhux ħażin. Il-Gżira dejjem dal-aħħar kienu punt fiss fil-Premier, ġifieri nemmen li imma li Hibernians kellek titfa' kollox fil-miżin, nemmen li ma' Gżira il-Hibernians għandhom jieħdu 3 punti. Mela, nerġgħu nagħmlu rikapitulazzjoni
Birkirkara Valletta, nemmen li Birkirkara jerħu. Zabbar Sliema nemmen li tiġi dro, Marsa Xlok Mosta naħseb jerħu l-Mosta, Ħamrun Tarxin, Ħamrun all the way, mbagħad għandna wkoll lil Florjana nemmen li jispuntawa fuq in-Naxxar u l-Hibernians jispuntawa fuq il-Gżira. Minn hawn insellmilkom u nirringrazzjakom ta' dawn il-mumenti li qattajna flimkien. U min jaf. By the way, jekk terku xi ħaġa għax tkunu ħadtu xi professjoni minn tiegħi, nieħu pjaċir nisma' minn għandkom. Insellmilkom u grazzi. Wara stennija ta' bosta ġimgħat, fit-tmiem il-ġimgħa li ġejja jiena ta' bidu għall-Kampjonat Premier League Ingliż. Bħala kamra sportiva, bħalma tafu dejjem nippruvaw nwaslulkom l-aħjar kontenut possibbli u għal dan l-istaġun iddeċidejna li bħallum nhar ta' Ħamis nibdew nagħtu it-tbassir tagħna dwar l-iktar logħbiet importanti li jkunu ħajintlabu kemm fil-lig Ingliż u eventwalment anke fil-lig Taljan. Għaldaqstant illum ħanati l-opinjoni tiegħi dwar 3 logħbiet li naħseb huma l-iktar logħbiet mistennija f'din l-ewwel ġurnata tal-Kampjonat Ingliż għalkemm ovvjament is-segwaċi kollha li jsegwu il-futbol Ingliż għandhom stennija biex jaraw timijiet bħal Liverpool li huma ċ-champions renjanti, Manchester City, Arsenal u għaliex le Manchester United kif ħajmorru dan l-istaġun u ovvjament minn ħajspiċċa jirbaħ il-kampjonat f'nofs is-sena d-dieħla. Illum xtaqt nagħti l-ħarsa tiegħi lejn 3 logħbiet li huma Aston Villa kontra Newcastle, Chelsea kontra Crystal Palace u naħseb li l-partitissima ta' din l-ewwel ġurnata hija Manchester United kontra Arsenal. Dwar Aston Villa kontra Newcastle dawn huma żewġ timijiet li għalkemm forsi mhumiex tal-istess livell bħal Liverpool u Manchester City, però huma timijiet li nemmen li jagħtu sfida għal post f'kompetizzjoni Ewropea. Aston Villa bil-coach Emery għamlu titjib sostanzjali f'dawn l-aħħar staġuni, però għad jonqoshom dik xi ħaġa biex ikunu jistgħu jagħmlu il-pass li jmiss u ovvjament jiġu meqjusa bħala wieħed mill-contenders għar-reb tal-kampjonat fil-waqt li Newcastle naħseb li din is-sena s'issa naqsu xi ftit mis-saħħa tagħhom u wieħed irid jara sal-aħħar ta' Awwissu x'ħajjiġri dwar is-saga tal-attakkant Żvediż Isak li ovvjament qed jagħmilha biċ-ċar li ma jridx ikompli l-karriera tiegħu mal-Magpies iżda jrid jingħaqad ma' Liverpool. Jiena din il-logħba nara bħala waħda bilanċjata, però peress li l-Villa ħajlabu home npoġġihom bħala favoriti. Għandna mbagħad id-derbi ta' Londra bejn Chelsea u Crystal Palace. Chelsea friski mir-rebħ tal-World Championship b'kampanja akkwisti li ovvjament hija waħda mill-aktar interessanti, waqt li Crystal Palace wara s-sorpriża li għamlu fl-aħħar tal-istaġun li għadda bir-rebħ tal-FA Cup nhar il-Ħadd wettqu sorpriża oħra meta kontra kull mistenni qelbu lil Liverpool wara l-lotta tal-penalties biex rebħu l-ewwel darba il-Community Shield. Hija logħba li naħseb tkun waħda interessanti, Chelsea jibdew bħala favoriti fl-opinjoni tiegħi, però Crystal Palace għalkemm huma l-underdogs mhumiex tim ta' min jarmihom u nemmen li ħajatu sfida lil kulħadd. Dwar il-partitissima tal-ġimgħa United kontra Arsenal, ovvjament hemm stennija biex wieħed jara kif ħajżvolġi l-istaġun tat-tim immexxi minn Amorim wara d-disfatta kbira li kellhom fl-istaġun li għadda. Bħal ta' kull sena ir-Red Devils kienu attivi ferm fis-suq tat-trasferimenti
u ħadu bosta players, bl-aħħar wieħed ikun Cisco li ovvjament issa għandhom forward line kompletament ġdid. Però ovvjament wieħed irid jara issa naħseb dan huwa l-istaġun li wieħed irid jassessja fuq lil coach Portugiż għax ovvjament kellu pre-season kollu biex jipprepara t-tim, xtara l-players li ovvjament xtaq, għalkemm nemmen li xtaq players oħra li dawn jew ma kinux interessati li jingħaqdu mal-United jew inkella preferew għażliet oħra. Fil-waqt li Arsenal ovvjament wara li kull sena dejjem ikunu qrib li jirbħu l-unuri, naħseb li dis-sena Arteta ma jistax ifalli. Anke l-akkwist ta' Gyökeres, attakkant li ovvjament b'ironija ħajfaċċja fid-debut tiegħu fil-kampjonat Ingliż lill-ex coach tiegħu ma' Sporting Lisbon, u attakkant li naħseb kapaċi jagħmel id-differenza jekk iżomm il-forma li kellu fil-kampjonat Portugiż. U ovvjament għamlu akkwisti oħra li nemmen li huma importanti anke biex jibbilanċjaw lit-tim tal-Gunners u naħseb li dis-sena ovvjament jekk neskludu injuries fit-tul, naħseb li Arsenal għandhom ikunu wieħed mit-tliet timijiet li jisfidaw għall-kampjonat. Jiena din il-logħba anke peress li hija l-ewwel waħda nazzarda nagħti pronostiku ta' draw. Nirringrazzjakom tal-attenzjoni bħal dejjem inħeġġiġkom biex tibqgħu issegwuna bħalma tagħmlu ta' kull ġimgħa u ovvjament issegwu din ir-rokna ġdida li naħseb li ħadkun waħda interessanti u nittamaw li fil-futur qarib inkomplu niżviluppawha aktar biex inkomplu nagħtukom kontenut ta' livell dejjem ogħla. Insellmilkom u l-lejl it-tajjeb.